Pajjiżna diġà laħaq il-miri ta' veloċità broadband tal-Aġenda Diġitali Ewropea snin qabel id-data ħarija. Fl-istess waqt fi żmien li ġej mistenni jsir iktar investiment fid-data links internazzjonali ta' Malta. Investiment li sissa kien strumentali biex niġbdu lejn pajjiżna kumpaniji internazzjonali tal-iGaming u oħrajn. Għal dan is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Jose Herrera fil-konferenza annwali tal-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni bl-isem Digital Economy Anticipating Tomorrow. Herrera rimarka wkoll kif il-miri tal-ewwel sena tal-Istrateġija Diġitali Nazzjonali qegħdin jintlaħqu wkoll. U żied jgħid li fil-preparazzjoni għall-ekonomija diġitali ta' għada irridu naraw minn fejn tlaqna, fejn insabu llum u fejn irridu mmorru. Irridu nikkonsidraw l-isfidi li ffaċċjajna, inħarsu lil minn xtutna u nitalmu mill-esperjenza tal-oħrajn. Tenna li triq il-qudiem hija ċara e kif din is-sena tnedew żewġ dokumenti importanti għall-ekonomija diġitali Maltija, jiġifieri l-Istrateġija Diġitali Nazzjonali u l-Istrateġija Nazzjonali tal-E-commerce. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Komunikazzjoni ta' Malta Edward Woods innota kif it-teknoloġija tal-komunikazzjoni u l-informatika kellha impatt qawwi fuq l-ekonomija dinjija u bidlet il-mod kif bosta setturi operaw. Teknoloġija b'relevanza kbira u għaldaqstant il-bżonn li tkun diskussa f'konferenzi bħal din sabiex ikun żgurat li pajjiżna jibqa' relevanti f'suq globali li hu dejjem iżjed kompetittiv.